Fl-ewwel kwart tas-sena, il-prezzijiet tad-djar fil-pajjiżi Ewropej żdiedu bl-akbar ammont sa mill-2007 skont statistika maħruġa mill-EUROSTAT. Dan jindika prospetti tajbin f'dan is-suq. Fil-fatt, il-prezzijiet tad-djar raw żieda ta' 5.8% fiż-żona Ewro meta mqabbel mal-ewwel kwart tal-2020 fil-bidu tal-pandemija. F'Ċipru il-prezzijiet tad-djar naqsu b'5.8% u l-Lussemburgu, id-Danimarka, il-Litwanja u l-Olanda kollha raw żieda qawwija fil-prezzijiet tad-djar ta' aktar minn 10%. Meta weta qabel dan kollu maċ-ċifri ta' bejn Settembru u Diċembru tal-2020, f'Malta il-prezzijiet naqsu b'1.6% meta l-medja fiż-żona Ewro rat żieda ta' 1.3%. L-Estonja, id-Danimarka u l-Litwanja raw żieda fil-prezzijiet fl-aħħar xhur tal-2020. Bl-Estonja tara l-akbar żieda ta' 6.6% f'dan il-perjodu.